Seduta fil-qorti dwar l-estradizzjoni ta' raġel mhux se ssir f'Malta hekk kif l-akkużat telaq hu stess lejn l-Istati Uniti u tali lu nnifsu f'idejn l-awtoritajiet Amerikani. Italjan-Amerikan Frank Salvatore Rafaraci ta' 68 sena jidher li telaq minn Malta wara li l-imħallef Giovanni Grixti maċċettax appell tal-Avukat Ġenerali kontra d-deċiżjoni li l-arrest tar-raġel f'Malta kien invalidu. It-tnejn l-awtoritajiet fl-Istati Uniti fil-fatt irtiraw it-talba l-estradizzjoni tar-raġel u l-Avukat Ġenerali wkoll irtira l-proċeduri legali fil-konfront tiegħu hawn Malta. Rafaraci kien infittex mill-awtoritajiet fl-Amerika dwar akkużi illi froda l-gvern $50 miljun. Fl-istessin kien infittex minn qorti fil-Kolumbja dwar allegat tixħim, ħsieb ta' frodi u anki pjanijiet marbuta mal-ħasil tal-flus. Kien hemm ukoll suspett li r-raġel kien allegatament parti minn skema illi falsifikat irċevuti għal tamir provdut lil forzi navali Amerikani. Komplet il-kumpilazzjoni tal-evidenza fil-konfront tal-aħwa Adrian Robert ta' Ġus magħrufa bħala tal-Maksar kif ukoll Jamie Vella u George De Giorgio magħruf bħala iċ-Ċiniż. Is-seduta ta' tnejn trattat b'mod partikolari l-proprjetajiet u anki l-ġid tal-akkużati u nstemet privatament. L-aħwa tal-Maksar qed jiġu akkużati li fornew il-bomba li qatlet lil Daphne Caruana Galizja u George De Giorgio jaffaċċja akkużi separati dwar l-istess delitt flimkien ma' ħuh Alfred magħruf bħala l-Fulu. Adrian ġust tal-Maksar qed jiġi akkużat ukoll li kummissjona l-qtil tal-Avukat Carmel Kirkhope fl-2015 filwaqt li Jamie Vella u George De Giorgio jiġu akkużati illi huma l-eżekuturi fil-qtil tal-Avukat Kirkhope. Raġel li kien affaċċja akkużi ta' traffikar ta' droga minħabba li kabbar xtili tal-kannabis f'daru se jiġi ġġudikat minn maġistratu mhux mill-qorti kriminali u l-Ministru għall-Ġustizzja se jirċievi kopja tad-deċiżjoni. Dan dwar il-każ ta' John Busuttil minn Santa Venera li kien ċaħat akkużi ta' traffikar ta' droga fl-2013 wara illi l-pulizija sabet 21 pjanta tal-kannabis f'sistema illi kien bena f'daru stess. B'kollox jidher li ġew ikkonfiskati ftit anqas minn 900 gramma kannabis. Jidher li r-raġel kien qal lill-pulizija li kienet ikabbar il-pjanti bil-ħsieb li eventwalment jinbijaw. Iżda mbagħad sar magħruf mal-qorti li Busuttil għamel stqarrija lill-pulizija mingħajr ma kien hemm avukat preżenti. Il-qorti qalet ukoll li ma tistax ma tikkunsidrax anki l-emendi proposti fil-liġi dwar is-suġġett. Għalhekk laqgħet it-talba ta' Busuttil biex ikun maġistrat li jisma' l-każ tiegħu minflok imħallef. Ġiet sospiża sentenza ta' ħabs li kienet ingħatat lil kaċċatur wara illi kien instab ħati li spara u qatel Ajkla fl-2016 minħabba dubji jekk qatilx it-tajra protetta jew le. Justin Katkuti kien weħel sena ħabs, multa ta' 5,000 euro u kellu liċenzja tal-kaċċa revokata għal omru, brabta ma' dan il-każ. Fil-waqt li fil-qorti kienu twerew anki filmati tal-Ajkla ta' falqa wara illi qalet it-tir, il-qorti tal-appell kriminali qalet illi għatem dubji raġonevoli dwar jekk kienx Katkuti li spara t-tir anki jekk dan instab barma. L-imħallef Aron Buġeja naqqas is-sentenza għal 3 xhur ħabs sospiżi għal sentejn. Naqqas ukoll bin-nofs il-multa li Katkuti kien ingħata u l-liċenzja tal-kaċċa tiegħu issa ġiet sospiża għal sentejn minflok għal omru.